Il-Gvern mhux qed jieħu rendikont fuq kemm negozji għalqu l-bibien tagħhom ma' tħabbira ta' restrizzjonijiet. Għandkomx xi forma ta' rendikont ta' ċifra ta' kemm negozji għalqu mill-mindu tħabbru l-aħħar restrizzjonijiet biex niftehmu għalqu l-bibien tagħhom. Dwar ċifri il-Gvern ma jiġborx ċifri ta' jekk negozju jkunx għalaq temporanjament minħabba il-miżuri li ttieħdu. Dan ikkonfermah il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana kif il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net News saqsit ukoll fuq xwejn supplement se jagħti lil dawk in-negozji li baqgħu jiffunzjonaw anki bil-bibien magħluqa. Dawk il-ħwienet li baqgħu jiffunzjonaw iżda l-bibien tagħhom huma magħluqa. Allura tjaqdu l-klijenti, eżempju jirrispondu l-emails, eċetera, però mhux qed jagħmlu kuntatt dirett mal-klijenti kemm sattuhom wage supplement. F'dak li għandu x'jaqsam wage supplement kif jinħadmu rati ċert li l-Malta Enterprise qed jagħmlu hemmhekk biċċa xogħol tajba. Intant li l-Ministru tal-Finanzi saqsejnieh ukoll anki dwar xi pjan ta' tibdil li jeħtieġ għall-Air Malta bil-Ministru jgħidilna li se jkun qiegħed tiressaq il-pjan u fuq parir li ngħata mhux se jħabbarx fih dan il-pjan. Ukoll inti għadet tajt issa fil-domanda preċedenti dwar it-tibdil fl-Air Malta, x'inhu dan it-tibdil li wara kollox kif li jsir fl-Air Malta bħala Ministru. Ser inkun qiegħed inressaq quddiem il-Kummissjoni il-pjan il-linja nazzjonali tal-ajru tagħna trid issegwi fix-xhur u fis-snin li ġejjin. Il-parir li ngħatajt kien li anke per korteżija l-ewwel dan il-pjan irid jiġi diskuss, ġifieri minnix qed inħabbarx fih il-pjan. Clyde Caruana tenna li l-Gvern dejjem kien trasparenti dwar l-Air Malta u qal li huma jrid jaħbi xejn għalkemm il-verità hi li l-ħaddiema qed iħossuhom minsija mill-amministrazzjoni preżenti.